L-imprenditur Jorgen Fenech diġa kellu għarfien dwar il-kumpanija MacBridge u kien lest li jikxef il-ħmeġ dwar din il-kumpanija segreta li sa issa għadna ma nafux minu s-sit tagħha. Dan kollu ħareġ minn rapportaġġ fil-Gazzetta Malta Today li qalet li Jorgen Fenech, l-istess persuna li hu akkużat b'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, kellu informazzjoni li MacBridge u l-kumpanija tiegħu 17 Black kellhom għan li jservu il-klijenti ewlenin fejn il-banek rispettivi ta' dawn il-kumpaniji kienu jgħaddu l-flus lil kumpaniji fil-Panama ta' Keach Cambry u Conrad Mizzi, Tilgate u Hanville. Ir-rapport ikompli li Jorgen Fenech kien jaf għaliex din il-kumpanija kienet il-ħolqot u kien jaf ukoll is-sit tal-istess kumpanija. Sal-ġimgħa li għaddiet anke l-Prim Ministru Robert Abela kien mistoqsi dwar MacBridge. Tamini, MacBridge. Dwar id-domanda dwar MacBridge, jiena ma nafx min huwa s-sit tagħha u frankament jien ħanitkellem kwajjin, jien dejjem qatt distakkat minn dawn l-affarijiet. Il-Malta Today tirrapporta wkoll li l-Pulizija għandha ħjiel li MacBridge tfisser Malta and China Bridge, fatt li skont il-Gazzetta jista' jorbot mal-intriċċi li l-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat kellha maċ-Ċina.